ta' Radio Marija na fadaħidi ninsellmilkom, nilqakom għal darbohra għal dan il-moment fejn għattini darba għanna fostna fl-istudio stana l-Eccellenza tiegħu Monsignor Joseph Alessandro Cappuccin li kif il-kol nafu issa fid-29 ta' Settembru li għadda ġi ordnat bħala Isqof Koordjatur ta' Dioċessi ta' Garissa ġewwa l-Kenja. Ġifieri flimkien mal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof Paolo Darmanin Cappuccin ukoll se jkun qed jgħin fit-tmexxija ta' din id-dioċesi. Monsignor Alessandro diġà kien magħna qabel l-ordinazzjoni fejn stajna minna mixja miegħu dwar il-mixja formattiva tiegħu, is-sejħa vokazzjonali tiegħu bħala saċerdot, bħala missjonarju, kien qasam magħna jekk niftakru anke l-mument meta rċieva nomina ta' Isqof Koordjatur u kien qasam magħna anke kif kien qed iħejju ruħu u l-aspettiva tiegħu lejn l-ordinazzjoni episkopali. L-ordinazzjoni seħħet Monsignor Alessandro issa huwa Isqof u għalhekk nilqgħu fostna Eċċellenza. Grazzi anki tal-istedina li għattini darba għamilt li biex niġi f'dan l-istazzjon tar-radju ħalli niltaqam bil-ġdid mas-semmija ta' Radio Marija. Mela kif kont qed ngħid l-aħħar li kont magħna konna waqafna qed tħares li l-ordinazzjoni. L-ordinazzjoni issa għaddiet. Xi kienet jekk l-esperjenza tiegħek fuq livelli differenti tal-ordinazzjoni li żgur is-semmija li uħud minnhom ma setgħux ikunu hemmhekk però nafu li segwew anke għax Radio Marija xandar it-trasmissjoni live, imma l-esperjenza li kont qed tgħix f'dak il-mument tal-ordinazzjoni. Żgur hija kurżità spiritwali li ħafna jkollhom dal-mument. Ngħidlek hija esperjenza unika. Unika mhux għax darba biss issir Isqof, imma hija unika għaliex hekk esperjenzajt jisom żewġ affarijiet li huma kontra xulxin. Esperjenzat il-kobor tas-sejħa lil Mulej Milli biex ikun wieħed mir-rajja tal-Knisja. U anki il-konkatedrat ta' San Ġwan presta ruħu ħafna biex jagħti din is-solennità għal festa bħal din. Il-kobor, iż-żbuħija, l-kwantità ta' nies, l-isfijiet li kien hemm, il-kleru li attenda, rajt kemmi ħaġa kbira din li qiegħed nattendi għalija llum u li se nkun iċ-ċentru qisu veru ta' din il-funzjoni. Xi ħaġa li qabel laqqas tant irrealizzajt il-kobor xi ġifieri tkun ikkonsagrat Isqof. Quddiem dan il-kobor kollu rajt anki mbagħad iċ-ċkunija u qed jiena speċi bil-kem ninħass fil-ħajja, jiena li għaddejt ħafna mill-ħajja tiegħi fil-kunvent, fil-Kwiet, il-pastorali li kelli kienet pastorali ta' rar u kuntatti personali ma' nies, ġifieri fil-Kenja kienet ħajja sempliċi, ħajja anki kważi f'semi-desert, u allura quddiem dak il-kobor kollu ħassejtni iktar ċkejkejn dakinhar. U ħassejtni ċkejken ukoll għal-grazzja kbira li Mulej kien qiegħed jagħtini. Veru ħassejtni minix den għalija, però kelli ħafna fiduċja u qalbi qawwija li la darba l-Mulej sejjaħ li l-Mulej żgur se jkun fidin u żgur mhux se jitlaqni f'nofs triq, imma se jkun miegħi jakkumpanjani. Il-fatt li kien hemm ħafna li qasmu miegħi dan il-mument f'San Ġwan u anki fid-djar tagħhom mill-isegwu fuq Radio Marija u fuq it-television. Din il-ħaġa għamlet li ħafna kuraġġ għax ħassejt li minix waħdin. Imma hemm numru kbir u numru sabiħ ta' nies li iħobbu l-Knisja, iħobbu l-missjoni, forsi jafuni li allura żgur li jżommuni fit-talb tagħhom. U dawn iż-żewġ elementi l-assistenza min-naħa Alla li jinkonvint qatt ma tonqos u anki is-sapport min-naħa ta' tant nies bit-talb tagħhom se jgħinuni ħalli nkompli nagħmel il-parti tiegħi u l-wettaq mill-aħjar li nista' dan il-misteru ġdid li l-Mulej fdali fidejja b'risq il-Knisja u b'mod partikolari b'risq l-insara tad-Djoċesi ta' Garissa. Kiena fuq nota personali ċirenza kont jiet hemmhekk għall-ordinazzjoni, kont riftijek u ġiex momenti li mhux ħaninsa mill-ordinazzjoni
kien il-moment propju tal-konsagrazzjoni meta arkubtejk qudiem il-kardinal, il-Bibja miftuħa fuqek, jekk hemm kienet sabiħa propju taħt il-ħarsin tal-kelma. Hekk ġieni f'moħħi meta Marija, l-Ispiritu Sant, Gabriel jidher l-Ispiritu Sant jitfaddel fuqek, isa dik il-kelma li ħatibqa' fuqek u tħarsek. Jiena lija kien moment tant sabiħ, jekk rajtek hemmhekk, kien moment ta' talb. ħaġa li kellha sabiħ l-ordinazzjoni kienna verament miġbura fit-talb, jekk dik kienet ħafna. Għalija kien moment qawwi. Anke f'dak il-moment, speċi l-kelma tal-la fuq rasi, speċi li se tkenninni, se tipprodeġini, però fl-istess ħin jiena rrid nagħmel spazju fil-ħajja tiegħi. U ġieni f'moħħi dak il-ħin anki il-motto li għażilt jien li qalet il-Madonna fit-tix ta' Kana, għamlu dak kollu li jedilkomu. F'kelma oħra, għejx il-kelma ta' Alla. U l-kelma ta' Alla kienet qed tattini, tagħmel id-del tagħha fuq tipproteġini, wara dak il-ħin hekk tlabt ħalli ikollu l-kuraġġ li nismaħħa l-kelma ta' Alla, ngħixha nagħmilha tiegħi u anke mbagħad iwassala lill-oħrajn. Biex anka ordinazzjoni bħal din fuq il-għadba tas-sena tal-fidi u tal-evangelizzazzjoni f'dal kuntest anka dan is-sinifikat. U moment ieħor li ħanidu hekk huwa iktar uman li jiena ħanożżu vera, kien moment żgħir. Meta ġejt biex issemmi l-ġenituri tiegħek. Kien moment li kont inħass anka kommosso. Kommovejt ruħi dak il-ħin. U kien moment sabiħ. Kien moment sabiħ għaliex fik sajna naraw eċċellenza dak il-moment illi dawk li Alla jażel li jħodhom mir-realtà umana. Xi drabi faċilment aħna naqtawhom dak isqof ma jafx l-ewwel ħaġa li n-nies ipoġġu qudiem huwa even familja l-ewwel qabel kollox. Sorry. U dak li qed nipprova nagħti jien veru n-nies għandhom rispett ħafna kemm lejn is-saċerdot u anki meta wieħed ikun fil-pożizzjoni tiegħi. U anki kif javviċinawni u kif se jindirizzawni tħossa id-diffikultà fihom se ngħidlu nisqof, eċċellenza, Monsinjur, Fader. U jien nipprova nurihom li jien għadni l-istess, ġifieri ma lħaqx mod li se jibedni min-nies, imma anzi il-Ministeru ta' Isqof huwa Ministeru ta' Servizz lejn in-nies. U dwar l-ordinazzjoni moment ieħor hekk li kien qawwi ħassejtu jien kien waqt il-litanija meta kont mixħut mal-art. Ma kienx l-ewwel darba. Aħna ġifieri konna opportunitajiet li nixteħtu mal-art kemm fil-professjoni tagħna solenni, kemm fl-ordinazzjoni saċerdotali u anki fl-ordinazzjoni ta' Isqof episkopali il-ċeremonjal jitlob li nixteħtu mal-art bħala jisna għotja kompleta lill-Alla. U dak il-ħin fost ħafna affarijiet oħra hekk niġini f'moħħi moment ieħor li kont mal-art. Meta fl-inċident sibt ruħi mixħut mal-art ma stax nqum bil-wieqfa. U allura f'dan it-temp ta' snin, 19 sena, speċi 19 sena ilu kont mal-art. Issa kont mal-art, x'sar f'dak it-19 sena kemm Alla wera imħabba lejja, kemm Alla wera grazzi u tani grazzi, u allura kien mument anki tarat il-ħar l-Alla ta' dak kollu li jagħmel miegħi u jagħmel permezz tiegħi ħafna drabi minn lanqas biss inkun naf jiena. Ringrazzjawk hekk ta' dal-momenti li huma intimi għax huma kif qed inti ta' darba u uniċi, però jibqgħu ħallu l-effett tagħhom naħseb hekk is-sbuħija tas-sagramenti aħna li dejjem nistgħu nerġgħu bil-grazzi tal-Ispirtu Sant u l-frott tagħhom kull darba jibqa' jġeddet fina, ġifieri anke aħna rridu nitolbu għalik sabiex dak il-mulej beda fik iwettqu fis-sieħ kif jgħid San Pawl. L-ordinazzjoni seħħet, però wara ma għax bikwitek, għalla furi għadek ma murix li għura fid-dioċesi tiegħek, ġifieri nafu li kellek programm kif jgħid il-Malti mimli daqs bajda u forsi tista' taqsam ftit ma' s-semmija tagħna hekk. Impossibbli taqsam kollox, imma l-iktar momenti hekk li forsi laqtu kanka matul wara. Il-programm kien diġà mimli qabel ġejt Malta. Il għaliex minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja ħafna il dawk kollha li enuni anki meta kont għadnijem
kif ħarġet n-nomina. Fossom nirringrazzja lilek, ħija Hayden, illi ħadd ħsieb dak kollu li kien hemm bżonn fil-katedral u media. Nirringrazzja lil tal-media wkoll li tawni ħafna opportunitajiet biex nindirizza l-semmija u l-telespettaturi. Nirringrazzja l-ħuti l-patrijiet li organizzaw ħafna affarijiet minn qabel ħalli meta niġi nsib isa it-triq lesta. Nirringrazzja anki l-ħafna nies, li ħabbat ħafna nies jien dell-ordinazzjoni tiegħi ma kontx nobsor li ordinazzjoni ta' isqof tinvolvi tant nies u tant xogħol u tant impenn. Però konvint tal-aħħar li kulħadd tagħmlu b'ħafna mħabba u ġenerożità din il-ħaġa. Nirringrazzja anki il-pubbliku li segwa ċ-ċerimonja minn fuq ir-radju, minn fuq it-television, il-pubbliku li ntqajt miegħu li feraħli u wedni it-talb tiegħu. Kont qed ngħid li minn qabel ma ġejt kelli diġà programm mimli. Però mbagħad meta ġejt hawnhekk dejjem provajt nara ftit fejn nsib spazji oħra bejn ħaġa u oħra għax kienu diversi li stidnuni u talbuni biex ikun magħhom kemm fi knejjes, kemm f'ċentri, kemm faqdiet u gruppi oħra. Nirringrazzja l-bambin kelli xahar mimli ħafna, però li fih ħassejt li qisha din l-ordinazzjoni tiegħi għaw Malta għax din suppost saret fil-Kenja f'Garissa. Imma ħabba ċirkustanzi ta' insigurtà li hemm l-isfijiet stess rawa li tkun imprudenti li sirem u allura saret hawnhekk. Ħatta bħala grazzja anki għal-poplu Malti u għal-Knisja f'Malta. Għaliex seta jaraw li l-Knisja mhix xi ħaġa magħluqa ta' Malta, imma l-Knisja mifruxa ħafna u dak li seħħ f'post ħalli effett fuq post ieħor. U l-fatt li jiena ġejt ordnata Malta minn dak kollu li rajt wara u ma minn iltqajt, ħassejt li kien taġit anki għall-Knisja ta' Malta, għall-insara ġifieri, u anki għal dawk li forsi mhumiex tant insara, imma iħossu li hemm xi ħaġa sabiħa fil-Knisja. Mhux problemi biss u mhux sfidi biss, għandha Knisja ma għandha anki il-mumenti sbieħ tagħha. U jiena stajt nixed f'kull fejn mort li ġejt mill-qoħ mhux għalija personalment, imma għal dak li jiena nirrappreżenta. Nirrappreżenta l-Knisja, il-Knisja anki ta' Garissa, nirrappreżenta l-Ordni Franġiskan Kapuċin, nirrappreżenta l-missjonari l-oħra u l-Knisja bħala Knisja missjonarja. U kien hemm rispons tajjeb ħafna kemm fat-tendenza, kemm fit-talb, kemm anki b'ħafna għajnuni ġenerużi li mingħajr ma mill tappelli imma tarhom li ħerġi mill-qalb. L-appell tal-qalb jitkellem waħdu. U dort il-kunventi tagħna kollha bil-knejjes tagħhom, kelli okkażjoni anki f'parroċċji oħra li mmur fil-Katedral ta' Għawdex pereżempju, fil-Knisja ta' Xara Għawdex, fil-Knisja Parrokjali ta' Raħa Ġdid fejn twelid u tammit u trabbejt. U minn hawn nirringrazzja ħafna l-kappellan ta' Raħa Ġdid li prepara ħafna lin-nies ta' Raħa Ġdid minn qabel u għamlu li laqgħa sabiħa ħafna mill-Qudiesa. Kelli anki Qudiesa il-Knisja Parrokjali tal-Isla, peress li missieri kien mill-Isla u Fader Hayden ukoll jgħu ġenbi u għamil l-Isla wkoll, ġifieri, kienet Qudiesa sabiħa ħafna. U kelli mbagħad fi-Skejjel, mort fi knejjes, fi-Skejjel peress li kien ix-xahar ta' Ottubru, ix-xahar dedikat lill-missjoni, allura kien istedinit minn xi 4-5 skejjel primarji biex immur fil-ħin tal-assembli ta' filgħodu biex nagħti messaġġ qasir lit-tfal tal-iskola. U anke hemmhekk rajt ġifieri l-entużjażmu għax għamlu l-boards u bir-ritratti tal-missjoni u bir-ritratti tiegħi, ġifieri ippreparaw ħafna lit-tfal. Kienu laqgħat osra ħafna imma naħseb ħallew effett għax sal-bieraħ stess fejn mort inqaddes kien hemm żewġ abbatini, allura aħna diġà rajnik ta' tilgħu fejn. Allura ġejt l-iskola tagħna.
Għallu li ħadna pjaċir u taromek. Għalijom hija esperjenza ġdida li jkunu viċin ħafna ta' isqof, għala volja ma jafux ħafna, imma ħadna ritratti fl-imkien u kienu entuzjasti ħafna. U bħatfall anki il-gbar ġiviri. Rajt ħafna rispett u apprezzament għal-ħidma illi s-saċerdoti u l-missjonari iwettqu fiħdan il-Knisja anki barra minn Malta. U ta' dan minn hawn nixtieq nirringrazzja il-daw kollha li b'xi mod jew ieħor ġew f'kuntatt miegħi kemm fit-tħejjija tal-dawn l-appuntamenti li kelli kemm anki fil-mument li ntqajna nirringrazzjahom ħafna minn qalbi u wedhom illi żgur din l-esperjenza mhux biss tal-ordinazzjoni imma anke dawn il-laqgħat minn issa ninsihom u ma ninsihomx jiġifieri għax niftakar fihom fit-talb mhux sempliċement memorji bħalma tara ritratt imma memorji li huma fil-qalb u anke fil-moħħ. Aspett partikolari ta' daw iż-żejjar li kellek anke f'ċirkostanza kont preżenti miegħek illi hekk sabiħ ta' min jirrifletti fuq ftit hija l-żewġ visti li kellek waħda f'ġiex monasteri ta' klawsura u l-oħra fil-faċilità kollettiva ta' Kordin. Għaliex qed insemmi daw it-tnejn? Għax dawn huma t-tnejn, żewġ ċirkostanzi meta min qiegħed hemm ma setax jiġielek. Ma setax jiġi jifraħ miegħek. Però kontent li mort. U ovvjament żewġ realtajiet differenti, waħda hija komunità klawsura ta' talb u l-oħra persuni li qed jirribitaw li nfushom. Imma l-fatt li dawn it-tnejn li huma ma setawx jilħqu kull fatt li mort inti toħroġ sabiħa is-sinjal l-preżenza tal-Knisja illi qed tmurija fejn mhux kulħadd dejjem jista' jiġi u propju ġet żgħir, però propju din hija l-missjoni propju qed tagħmel inti barra Malta. Propju qed tmur tant inti fejn tant nies ma jistgħux jiġu biex jilħqu l-Kristu mod ieħor. Ekku laqtun meta tarawhom it-tnejn flimkien. U anki jien apprezzajt ħafna ġifieri iż-żewġ okkażjonijiet li semmejt inti il-faċilità korrettiva ta' Kordin ftit qabel kont irċevejt ittra minn wieħed minnhom fejn jifraħli u se jitlob għalija u talabni biex jitlob għalija ħalli. Sabiħ anka li esperjenzi bħal dawn anka l-pubbliku li jisma' spiex tal-persuna qegħdin fi proċess ta' riabilitazzjoni fil-ħajja tagħhom mofruħ qiegħed iħares il-qudiem biex jerġa' jinserixxi ruħu fil-ħajja soċjali. Mbagħad intqajt miegħu hemmhekk jiġifieri u ringrazzjajtu kienu ħafna kif tgħid hekk ferħanin li għandhom uħud forsi ma kinux jafu eżattament x'inhi li x'timplika allura flok għamilthom ilija jiena kien hemm set mistoqsijiet li jagħmlu li huma stess. U waħda minnhom kienet xi tfisser li tkun isqof. Għala stajt nieħu l-opportunità li nispjega ftit il-Ministeru x-xogħol tiegħi bħala isqof u s-simboli tal-isqof li l-bastur mhux qiegħed hemm biex issawwat imma biex tgħin ħalli jekk naġa taqa' fil-ħofra tgħinha t-tellaħħa ġifieri. U biex tiddefendihom kontra t-tfixkin. Kienet ħaġa sabiħa din tal-ħabs u anki bil-permess ġew ħuti wkoll għalija u baqgħu impressjonati b'din l-esperjenza kienet l-ewwel esperjenza tagħhom li daħlu fil-kappella tal-ħabs hekk viċin ta' priġunieri u raw li speċi kulħadd huwa bniedem. U dil-faċċata, dil-wiċċ tal-Knisja li l-isqof jirrappreżenta għax huwa s-sinjal tal-komunjoni u kollox. Anka dal-aħħar kien fis-sinodu tal-evanġelizzazzjoni wieħed mill-proposti li kien hemm il-Knisja li għandha tkun dejjem man-naħa tal-fqir u l-batutu tevanġelizza minn dik il-pożizzjoni. Dawn esperjenzi li joħorġu ħafna aktar fil-pubbliku għax il-Knisja fil-darbi tagħmilhom. Forsi b'ċertu meta nżommhom daqsxejn lura, però dan huwa d-dawl li rrid tidher fl-aħħar mill-aħħar biex inkunu ta' dawl u melħ kif il-mulej jixtieq. U anke l-esperjenzi l-oħra fil-monasteri tas-Sorijiet Klawstrali anke grazzi lilek illi rranġajt l-appuntamenti. Kienu esperjenzi sbieħ ħafna. F'monasteru minnhom qatt ma kont ħalt, dak ta' Santa Teresa ta' Bormla, u ra bis-saħħa ta' hekk stajt tħalt u tkellimna ftit flimkien. Ta' Santa Clara, ta' San Ġinjan, Klarissi, ġieni mort, però għamlu l-laqgħa sabiħa ħafna, kien hemm il-qudiesa u anke bqajt magħhom għal-nikel u mbagħad stednuli biex meta kun għawdex immur anki fil-monasteru ġdid li fetħu għawdex u naxxini nsib ħin biex mort ukoll. U kienet l-okkażjoni wkoll fejn intqajt ma' Sorita Madre Teresa fejn kienet l-ewwel darba anki
li tħall fid-dar tagħhom li għandhom burmla u konti fortunati għaliex fejn is-soltu jkunu 4-5 bħala komunità. Kien komunità kbira. Kien komunità xi 16 waħda għax kien hemm minbar oħrajn li ġew xi korsijiet. U kienet laqgħa sabiħa ħafna magħhom u tara il-ferħ ġifieri ta' dawn il-nies li dedikaw ħajjithom għall-Alla u ħajjithom għan-nies u tara il-ferħ anki fuq wiċċhom bis-sempliċità kollha mingħajr ħafna komplikazzjonijiet. U esperienza sabiħa wkoll dina kienet ma' s-suriet ta' Madre Teresa li huma suriet missjonari li qegħdin f'pajjiżna. Ġifieri ħafna drabi aħna l-idea tal-missjoni dejjem li qegħdin nibatu. Fir-realtà għandna komunità li hija missjonarja għax is-suriet ta' Madre Teresa huma missjonari tal-karità illi qegħdin fil-pajjiż tagħna. U tajb inħarsu li hom anke f'dan id-dawl fl-aspett missjonarju tal-Knisja, ġifieri. U għasan qed insemmu daw kelli esperjenza oħra. Kont mistieden f'waħda mid-djar tal-Fundazzjoni tal-Kampuċini Suriet il-Bniedem li tuħsib daw li huma bla dar, bla saqaf. Stidnuni din il-komunità tal-Gżira u mort hemmhekk għamilna mument ta' taf flimkien u mbagħad ippreparaw huma stess affarijiet ta' ikel li ħadna wara u kienet ukoll mument sabiħ ħafna fejn anke dawn minkejja il-problema fil-ħajja tagħhom, fil-ħajja soċjali, speċi japprezzaw anki momenti bħal dawn, speċjalment dak li l-Knisja tagħmel anki għaffavur tagħhom biex tipprova tgħinhom ħalli jerġgħu isibu posthom anki fis-soċjetà bħala n-nies normali. Tajb, eċċellenza, mela dak kien bej wieħed u ieħor iż-żmien tiegħek kien impenjat hawnhekk. Insomma, għakke ma kienux impenji pubbliċi uffiċjali tajjeb ngħidu wkoll kellek l-opportunità biex il-familja tiegħek ukoll jintaw daqsxejn hekk. Kienu ferħanin ħafna inti frott il-familja tiegħek u ma nistgħux naqtaw dak l-element il-barra. Fejn setgħu ġew fejn kelli qudies u ħadu pjaċir, ħadna pjaċir flimkien. Sabiħa. U issa l-bieraħ ukoll għamilna l-aħħar qudiesa flimkien anki biex niftakru fil-ġenituri tagħna. Kien mument sabiħ u hekk għallu li issa dal-ħafna ġiri se jispiċċanna kollu issa. Ekku, għax kien xar vera sabiħa. Kienet sabiħa anka xida ta'kom fl-imkien. Kien hemm momenti, per eżempju, hekk niftakar kien moment sabiħ wara l-vilja ta' talb li kellna. Meta tħanna fil-konvent wara kien moment vera sabiħ within the family. Imma huma faċċata li sabiħa li anka il-Knisja li dejjem tisħaq il-bżonn tal-familja anka min-nies li Alla jagħżel minn hemmhekk jiġu. U anki din semmejt il-velja ta' talb li kienet lejliet l-ordinazzjoni. Kif inti kontant dijem u suġġerejti li mill-ewwel ġifieri ħatta bħala idea sabiħa ħafna u aċċettajta u kien mument sabiħ li tlabna flimkien, kien talb organizzat tajjeb, ma kienx hemm tul esaġerat, anki ġew l-awtoritajiet tal-Knisja, ġin-Nunzju, l-Arċisqof u smijiet oħra li kienu Malta, kien moment u l-Kardinal, kien moment sabiħ ħafna li tlabna flimkien bitħejjija għall-ordinazzjoni li kellha sseħħu mbagħad tlata fil-għodu f'San Ġwan. Tajjeb, ċelenza, l-ordinazzjoni seħħet, daw il-ġrajiet kollha, propju qed nagħmlu din l-intervista lejliet li ħadd tmur issa id-dar. Sejr id-dar issa ċelenza. Mela. Għandi il-mara qed tistennini, id-djoċesi tistennini. X'inhuma t-ħejjiet tiegħek hemmhekk x'inhuma l-passissa li ħadd tmur lura tissettilja ftit u propju tibda taqgħod il-Ministeru tiegħek ta' Isqof. Se fil-fatt għada nitlaq lura u nasal il-ħadd filgħodu it-tnejn nibdew laqgħa tal-isfijiet tal-Konferenza Episkopali. Forsi jekk ma jkunx jaf kif tmur il-Kenja, kemm iddum tivvjaġġa, kif taqbadhom l-ajruplani fejn tijaf. Għax in-nies jekk jisimgħu l-Kenja. Qabel konna nivvjaġġaw minn hawn għal Dubai, nagħmlu 10 sigħat nistennew u mbagħad minn Dubai għal Nairobi. Ġifieri flights ikollu jisu 11 hours flajru kollox. Però issa dal-aħħar sibna linja oħra li hija iqsar mit-tul, irħas mill-prezz u inqas tistenna fl-airport. U tista' ġor iktar pismijek. Hija tal-Eġipter. Allura minnaw għal-Kajro, nagħmlu 5 sigħat il-Kajr u mbagħad mill-Kajr
għal Nairobi u nasal il-ħadd fil-ħodu għal xi 3:30 ta' fil-ħodu. Forsi għassemija li m'għandhomx idea, inti qiegħed Garissa, tispjegalhom daqsxejn u mbagħad biex ta' minn Nairobi tmur Garissa. Mbagħad Nairobi hija l-kapitali tal-Kenja. Garissa da North-East, ġifier naħa ta' fuq, naħa tal-Vant ta' fuq, nitmiss mal-Etjopja u mas-Somalja. Distanza bejn Nairobi u Garissa hija ta' 400 kilometru. It-triq hija tajba, jiġifieri. Kemm idum sejrsija ta' xaħna u Malta l-Maltin ħafna drabi mtgħidilhom kemm il-bot il-ħin jgħidulek mhux id-distanza. Le, il-ħin jekk tkun bil-karozza tiegħek u minn għala xejn, jiġifieri għandek qisu 6 sigħat. B'tal-linja jew coach, tieħu ftit iżjed għax tieqaf ġo villaġġi u f'nofs it-triq jiqfu anki jagħmlu 20 minuta biex dak ikun jistrieħ ftit u dan. Ġifieri tieħu iktar ħin. Però t-triq hija tajba li f'xi ftit ta' ħofor li huma ftit. Din hija Garissa. Issa jiena meta nasal Nairobi, nasal il-ħadd it-tnejn nivvjaġġa ma' żewġ isfijiet Maltin oħra, Monsignor Darmanin u l-isqof ta' Garissa u Monsignor Barbara, l-isqof ta' Malindi, illa li xanna laqa tal-konferenza episkopali li sejra ssir naħa tal-west tal-Kenja u li hemm id-distanzi wkoll. Forsi ma jabx konferenza episkopali hija l-isfijiet kollha tal-Kenja ninġabru darbtej fis-sena, nagħmlu qishom 5 ijiem. L-isfijiet b'kollox issa qegħdin 29 wieħed. Ġifieri u lura darbtej fis-sena niltaqgħu, darba tkun f'Nairobi fil-kapitali u d-darba l-oħra tkun f'xi waħda mid-dioċesinijiet l-oħra. Din id-darba li jmiss se tkun naħa tal-west illi hemm xi 600 km hemm il-bot ġifieri. U nagħmlu kważi ġimgħa sħiħa. Meta nispiċċaw aħna għandna l-Kapuċini għandna seminarju Nairobi u l-provinċjal temmek talabni biex l-ewwel Monday kif ikun għadna Nairobi immur is-seminarju nagħmel qudiesa hemm uħud mis-seminaristi li huma Kapuċini se jieħdu il-ministeri. Il-ministeri ġifieri ministeri jew biex jaqraw tal-lettorat jew l-akkulitat biex jaqdu l-artal u ma dawn il-ministeri qabel ma jieħdu id-djakunat. U talabni biex intihom jiena il-ministeri. U mbagħad mill-ewwel nitilqu lejn Garissa jiena u l-isqof Darmanin illa li xilħadd ta' wara mbagħad rridu nkunu f'waħda mill-parroċċji tagħna li hija 150 km bot minn Garissa biex namministra l-griżma tal-isqof dik il-parroċċja. Il-parroċċja hija ta' Ħola fejn hemm żewġ Kapuċini Maltin, il-Kappellanu Superjur, ħejjew numru ta' tfal u anke adulti biex jirċievu l-griżma u l-isqof Monsignor Darmanin għalli noħdu l-opportunità biex tiġi introdott bħala l-isqof il-ġdid u fl-istessin ta' ministra griżma. Għax propju fiħdan id-dioċesi issa li tiġi introdott għaw Malta rajt imma s-salura t-siddaw il-momenti kif propju naħseb namlu xifti ġranet hemm għax il-ħatta wara irrid imur parroċċja oħra iktar l-isfel u l-istess biex nagħmel il-griżma hemmhekk fil-parroċċja l-oħra. Ġifieri għandi x-xahar ta' Novembru għandi dawn l-spostamenti u dawn l-affarijiet programmati. Għal Diċembru l-għata tal-kunġizzjoni fid-9 ta' Diċembru jkun il-ħadd fil-Katedra ta' Garissa ser immexxi pontifikal u se nordna 3 saċerdoti ġodda ta' dioċesi. Ja, grazzja, għadek kif isqof tirċievi l-ordinazzjoni u diġà ħadd għaddi din ordinazzjoni. Ja, grazzja kbira u nirringrazzja lill-isqof Darmanin li qed idini din l-opportunità illi neżerċita il-Ministeru tiegħi propju fid-dioċesi partikolari ħafna l-isqof ġifieri. U mbagħad sintendi jkun hemm il-festi tal-Miliet fil-katedral ukoll. U sa meta nasar jridu noqogħdu bil-qiegħda l-isqof Darmanin u jien biex naraw ftit kif se nfassru programm għal menu għal sena iż-żjarat li rridu nagħmlu fil-parroċċji. Għax meta morru f'parroċċja nagħmlu ċertu ġranet. Tgħixu hemmhekk anke mal-parroċċjani. No meta ħabad distanzi ġifieri. Għax ma tistax tmurru tiġi fl-istess ġurnata. U t-tieni jkun hemm diversi komunitajiet
jew tal-qassisin, jew patrijiet, jew sorijiet, sisters, allura naddu anki ġranet hemmhekk magħhom anke biex nagħmlu ftit kuraġġ u support. U anke aħna jkollna kif tgħid stampa iktar reali ta' dak li jeżisti fid-Djoċesi ta' Garissa. X'qed nistaqsik jekk għaliex kull realtà, kull dioċesi anka mo speċjali fejn qiegħed inti eċċellenza, il-perċezzjoni n-nies kif iħarsu lejn il-figura ta' Esqof. Ma nafx jekk forsi l-kultura Afrikana fiha nfisha jekk il-min huwa f'ċerta sitwazzjoni fejn qed imexxi. Aħna nħarsu lejn l-Esqof b'ċertu mod, anka fil-kultura tagħna, anka f'Malta, anka fl-Ewropa. Li huwa frott anka ta' żviluppi storiċi, ġifieri xi kuntant nħarsu lejh dejjem fuq livell spiritwali, però dejjem hemm anke dak l-element kulturali aħna forsi dak id-dialogu anke mal-politika fil-ħajja tagħna. Il-figura tal-Esqof, in-nies kif ħarsu lejha fil-kuntest Afrikan? Il-figura tal-Esqof almenu fid-Djoċesi ta' Garissa li nista' ngħid għandhom idea li huwa il-kbir, il-kap jisu ta' dioċesi, il-raj ta' dioċesi, u allura għandu ħafna stima lejh, anke biex ikellmu ġifieri joqogħdu ħafna attenti u jżommu anke paslura bħala rispett lejn id-dinjità li jġor. Ftit ilu meta kont għaddi hemm konna morna f'parroċċa fejn il-kappellan kien se jinbidel. U allura mar l-Esqof biex jintroduċi l-kappellan il-ġdid u jirringrazzja l-kappellan li kien se jispiċċa. U jimmort miegħu kollu. Konna fis-sankristija u mbagħad mill-bib ta' barra naraw xi erba' titfarra u hekk jittawlu ġewwa u qed telgħu xi tridu. Allura ħa naraw l-Esqof. U ma ddaħħaltu għaxa wara tal-Esqof. U ħadu pjaċirek miegħu u kien għadu malli biss ġifieri għall-qudiesa, imma mbagħad meta raw għall-qudiesa u bil-mitra u bil-baklu u dan, speċi għal-wara l-Esqof kif jilbes. Illa għaliex jekk hawn Malta aħna imdorrin ħafna ma l-Esqof anki fuq il-gazzetti naraw ritratti tiegħu u fuq il-television, anki jekk ma tarax personalment, imma taraħu taf minnu għax jaraw dan. Hemmhekk fuq il-medja ma tagħtix coverage tal-Esqof il-medja hemm. Allura biex jaraw l-Esqof irid imuru fil-post. U jmuru mhux se jmur ex spiss ġifieri. Imur dawn il-visti li jagħmel u jipprova li almenu darba f'sena jekk mhux darbtejn f'sena. Dan l-aħħar kien naqqas ftit ħabba raġuni ta' saħħa imma issa konna għandu bżonn lilek biex tgħinu issa. Mela. Għalhekk konna diġà bdejna qabel sirt Esqof ġifieri li morru flimkien nagħmlu dawn iż-żjarat. Għax anki s-sewqan it-triq hija twila almenu kemm biex inserħu xulxin fis-sewqan u anki biex wieħed ma jivvjaġġax waħdu. Jista' jinqala jew xi ħaġa fil-karozza, jew xi ħaġa barra mill-karozza wkoll. Xi tqis li huma l-isfidi partikolari jekk l-aspett pastorali il-dioċesi ta' Garissa fejn fiha tkun qed taqdi inti għandhom. Mhix dioċesi li inti ma tafx għaliex dina kont fiha ġifieri. Imma xi tqis li huma l-isfidi. Ngħidan għaliex aħna kull dioċesi għandha l-isfidi tagħha, aħna Malta għandna l-isfidi tagħna, però importanti li qas aħna ma nagħlqu tagħna, imma nkunu konxi x'inhuma l-isfidi ta' ħutna nsara f'postijiet oħrajn. U forsi tkun tista' ddawwalna ftit f'dan is-sens fratern. L-isfidi barra kif diġà għamilt referenza li għad-distanzi li hemm twal, allura anki l-kuntatti, però l-isfidi huma n-nuqqas ta' personell, n-nuqqas ta' saċerdoti, n-nuqqas ta' komunitajiet ta' reliġjużi u sorijiet, li dawn huma importanti ħafna f'parroċċa. Meta parroċċa ikollha villaġġi jiddependu minna fid-dawra, per eżempju, aħna Malta għandna kollok parroċċa u għandha żoni tagħha. Kollok żona parrokjali. Hemmhekk hemm parroċċa, imma mbagħad toħroġ mill-parroċċa jew fid-deżert jew eliqi u ssib diversi villaġġi żgħar fejn jgħixu insara. Allura minnu responsabbli parroċċa il-kappillan jew il-faders iridu jilħqu anki dawk il-villaġġi. Allura jekk għandek pereżempju 6-7 villaġġi anke għal qudiesa ta' nhar ta' Ħadd tittara kif se tqassam jekk tkun waħdek impossibbli ddurhom kollha.
għala ġini morru anki s-sibt. Jekk ikunu t-tnejn għal-menu wieħed għaddes 3 quddisijiet u għaddes 4 u jilħquhom b'xi mod. Ir-reliġjużi huma importanti anki biex f'dak li hu katekizmu biex jaraw li n-nies qegħdin qed ikollhom il-katekizmu tagħhom, qegħdin jiġu mħejjija s-sagramenti, pereżempju minn għall-mamudija, minn għall-ewwel qarbina, għall-griżma, għaż-żwieġ. Ġifieri minn mod pastoralment, ġifieri għandna bżonn ta' iktar personel għajnuna ta' saċerdoti u reliġjużi. Vokazzjonijiet lokali, il-parti fejn qegħdin aħna ta' Garissa ftit hemm mart għal vokazzjonijiet. Peress li l-maġġor parti tan-nies huma Musulmani, allura diffiċli taħdem għal vokazzjonijiet hemmhekk. Is-saċerdoti li hemm dioċeżani mhumiex mill-post imma ġejjin minn dioċesijiet oħrajn. Reliġjużi l-istess huma Kenjani, ħafna minnhom, u huma mill-kumplament tal-Kenja. Ġifieri bħala vokazzjonijiet propja mid-dioċesi huma waħdiet. U allura hija sfida din kif rridu nippjanaw biex nilħu dawn il-postijiet persuni li jkunu biżejjed fin-numru u anki ippreparati tajjeb. Rigward min-naħa tal-lajċi, ġifri aħna nafu li anka l-Knisja l-ġurnata anka fid-dioċesi tagħna tipprova tifforma lajċi u tidħol anka fl-appostolat tal-lajċi. Dir-realtà fid-dioċesi tiegħek teżisti ġifieri hemm lajċi li huma impenjati, formati. U l-ħares ma kienx hemm. Hemm ħafna lajċi impenjati. Pereżempju l-katekizmu ħafna minnu huwa fidej il-lajċi. Ġieli jkunu katekisti li jagħmlu kors, allura jkunu ippreparati tajjeb u jkunu uffiċjalment bħala katekisti. U ġieli jkun hemm oħrajn li b'mod volontarju joffru lilhom infushom biex jkunu katekisti biex jgħallmu l-itfal speċjalment nhar ta' Ħadd. Il-ġurnata tal-Ħadd hija ġurnata dedikata kollha għal ħajja nisranija. Il-qudisa filgħodu kważi sa nofsinhar u mbagħad wara nofsinhar ikun hemm dawn il-gruppi ta' katekiżmu u barra minn hekk is-sistema hemmhekk m'hemmx ħafna qdiet bħal manna Malta. Fl-Afrika u anke fil-Kenja l-iktar li jeżistu ma' qdiet jgħidulhom il-komunitajiet żgħar insara, small Christian communities. Tgħidilna ħaġa żgħira kif jiffunzjonaw għaliex din hija realtà li anke fl-aħħar sinodu tal-isfijiet li kellna issa fuq l-evanġelizzazzjoni kien hemm proposta biex il-parroċċi kważi b'mod uffiċjali jitqasmu fl-Ewropa u mhux biss fl-Ewropa, mod partikolari f'daw il-komunitajiet żgħar illi fil-fatti fl-Afrika din diġà hija r-realtà tal-Knisja. Pereżempju parroċċja kollha diversi minn dawn il-komunitajiet. Komunità tkun magħmula qisu minn 15 il-persuna jew 20 li jkunu koppji u kultant ikun hemm it-tfal tagħhom ukoll li daw jiltaqgħu regolarment mill-inqas darba fil-ġimgħa ikollhom xi jsegwu riflessjonijiet u jiddiskutu mbagħad anke fuq il-kelma talla, imma mbagħad anki jaraw ftit ħtiġijiet tal-komunità stess. Ġifieri jekk hemm tfal qegħdin jippreparaw għal xi sagrament li jaraw u jieħdu responsabilità li qegħdin jiġu mħejjin tajjeb, meta jiġu għas-sagrament pereżempju jaraw min se jkun il-parrinu li tkun persuna li tista' segwihom mhux sempliċement biex jkun hemm parrinu ħalli jkun hemm min jagħti ir-rigal jew dan imma li fin-nuqqas pereżempju tal-ġenituri jidħlu huma awtomatikament. Anki l-komunità tuħu ħsieb il-ħajja nisranija tal-individwi stess, meta jinqala xi ħaġa pereżempju imut xi ħadd u ħalla familja warajh, ħalla l-mara u l-tfal, l-istess komunità tara kif tista' tgħinhom f'dak il-mument. U dawn il-leaders ta' dawn il-komunitajiet darba fix-xahar jiltaqgħu flimkien mal-kappillan ħalli l-kappillan jagħmilhom programm għax-xahar li jkun ġej fuq ix għandhom iddiskutu x'huma problemi li jaffaċċjaw fix-xahar li għadda u fejn jistgħu jgħinu lil xulxin. U dawn il-komunitajiet ukoll huma responsabbli min imissu biex jippreparaw għall-liturġija tal-Ħadd. Jiġu s-sibt natfu l-Knisja, jippreparawha, il-Ħadd jieħdu ħsieb huma il-qari, min se jitella l-offerti, min se jħossi biex janima, jekk forsi kultant dawn il-komunitajiet ikunu anke fl-iskejjel, jew f'kulleġġi, pereżempju skejjel sekundarja jkollha l-komunità tagħha bejn l-istudenti, jew kulleġġ hemm kulleġġ
tan-nurses, hemm kulleġġ tat-teachers, hemm kulleġġ tal-trades. Allura ikun hemm numru anki ta' kattoliċi fihom daw ara jinaqdu u jiffurmaw isa il-komunità. U dawn ħafna drabi jkollhom anki l-kor tagħhom. Ara meta jkunu misshom huma jkun fidejhom janimaw liturġija janimaw il-kant, jażlu il-kant u l-kor normali mbagħad jingħaqad magħhom imma fidejhom. Ara dawn min ikun imissu l-grupp ikollu jisu l-liturġija kollha tal-ħadd fideh responsabbli hu. Din hija tas-sewwija realtà sabiħa ħafna tal-Knisja fl-Afrika anke fid-Diċessi tiegħek Eċċellenza u li nisimgħu dwarha naħseb jien anke lilna anke aħna bħala insara f'Malta li l-idea tal-missjoni mhix biss li qegħdin nagħtu per impossibilità li anke aħna nitgħallmu mill-esperjenza ta' ħulotna sara. U naħseb importanti li bil-mod il-mod hekk titbiddel daqsxejn il-perċezzjoni tagħna illi għall-missjoni nagħtu iva, però għandna bżonn l-umiltà li nitgħallmu. Fil-fatti għandhom ħafna valuri ġifiri li kellna aħna u Malta uħud minnhom forsi għaw Malta qed jiddajfu il-valur tal-ħajja, ir-rispett lejn ħajja, ħobbu ħafna l-ħajja minkejn kultant nisimgħu biġliet u qtil. Imma on the whole ġifieri jirrispettaw il-ħajja, ħobbu l-tfal, ħobbu l-familja, pereżempju, l-ospitalità li hija xi ħaġa sabiħa ħafna bejnietom u għalhekk aħna kultant ngħidu ma jżommuhx il-ħin. Mhux l-hawnhekk għax m'għandhomx il-problema tal-arloġġi u l-ħin. Imma ma jżommuhx għax jagħtu importanza l-persuna jekk jien sejjer x'imkien u tqajt ma' persuna mhux biżejjed ngħidilha bonġu imma nieqaf ftit noħdara b'idejha nistaqsija kif inhi il-familja. Ġifieri daw ir-relazzjoni li għandhom valur ħafna. Huma dawn ir-realtajiet li jridu dan huwa dialogu mhux biss ta' noqogħdu bil-qiegħda fuq kelma mejda u nitkellmu fi-Knisja, ma dialogu tal-ħajja, fejn il-ħajja tal-mhum xulxin. U għandna bżonna naħseb dan jurina anke ġifieri tkun missjonarju u tevanġelizza u tiġi evanġelizzat fl-istess ħin. Grazzi mill-qalb Eċċellenza li aċċettajt tkun magħna forsi l-aħħar tħeġġiġa, tislija u barka minn għandek. Jiena nirringrazzja lilek Father Hayden ta' din l-opportunità li tajtni, nirringrazzja Radio Marija illi tani anke l-okkażjoni illi jkun intervista oħra fil-bidu meta ġejt u anki illi trasmetta il-funzjonijiet li kellna. Nirringrazzja ħafna, nirringrazzja l-semmija illi minn djarhom jsegwu dawn il-programmi u jingħaqdu anke magħna fit-talb. Nirringrazzja kifet il-daw kollha li enuni f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u li jgħinu b'mod ġenerali lill-missjoni. Kemm bit-talb u anki bajnuna materjali xi drabi jagħmlu sagrifiċċji biex jgħinu lill-ħutra ninsara li huma fiktar bżonn minna. Minn hawn nitlob anki l-interċessjoni tal-Madonna biex tkompli tixħed il-barka tagħha fuq dan l-istazzjon ta' Radio Marija, fuq is-semmija kollha u fuq Malta u l-familji tagħna. U l-mulejn li jista' kollox iberrikkom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Dak kien l-Eċċellenza tiegħu Monsinjuris of Gwadjatur Joseph Alessandro Cappuccini fid-Djoċessi ta' Garissa ġewwa l-Kenja. Nirringrazzjawk Eċċellenza l-qgħid l-istedina tagħna u nħeġġukom is-semmija tagħna sabiex fil-verità iżommu lilu il-Monsinjur Darmanin u d-Djoċessi ta' Garissa fit-talb u fis-sagrifiċċji tagħkom. Il-mulej jagħtikom islim.